Waslu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għall-15-il edizzjoni tal-kunċert Rockestra li se jkun qiegħed isir is-12 ta' April fl-MFCC f'Taqali. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono żaret ir-rehearsals li kienu qed isiru f'dawn il-jiem qabel l-ispettaklu ta' jumejn oħra. Il-President siltaqa' mal-kantanti, mużiċisti u l-artisti waqt li kienu għaddejjin bl-aħħar provi tagħhom għal dan l-ispettaklu li qed isir b'risq il-Malta Community Chest Fund. Rockestra The Big Jam se jgħadd il-mużika tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali ma' diversi kantanti u bands lokali biex flimkien waslu spettaklu mużikali b'differenza. Il-President minnaħa tagħha ringrazzjat lil dawk kollha involuti għall-impenn tagħhom, kif ukoll fakret li kull min se jattendi mhux biss se jgawdi dan l-ispettaklu uniku, iżda se jkun qiegħed jgħin lil dawk kollha li jiġu bżonn il-Malta Community Chest Fund. Il-kunċert Rockestra jibda fit-8:30 fil-għaxija u fih se jieħdu sem l-aqwa talenti lokali u mużiċisti rinomati li se jingħaqdu mal-Orkestra Filarmonika. Il-flus miġbura minn dan l-ispettaklu mużikali se jmorru għal fondi li tmexxi il-Community Chest Fund u li minnu se jibbenefikaw għad kbir ta' familji u tfal li jkollhom bżonn kura jew ikunu jeħtieġu xi forma ta' assistenza. Intant tal-ewwel darba, eżatt wara l-kunċert, se jsiru wkoll after party f'Unu Malta fejn għatta DJs lokali se jkomplu l-ispettaklu ta' Rockestra.